indirizza dan il-mass meeting ġewwa l-imqabba l-ex trade unionista John Bencini. Huwa qal li mhux biss laqa l-istedina tal dan il-movement iżda huwa ħeġġeġ il kulħadd biex bħalu huma jkunu wkoll protagonisti fih dan il-movement li qed jinbena madwar il-Partit Laburista. Illum ma nixtieqx inkun biss spettatur min qiegħataw jiena qiegħataw nilqa' bil-qalb is-sejħa ta' Dr. Joseph Muscat biex inkun protagonista. U hekk għandkom tkunu intkom. Fid-diskors tiegħu John Bencini tkellem dwar x'jixtieq minn gvern ġdid. X'nixtieq? Nixtieq jien li f'Malta ikollna Prim Ministru li jivvota bil-qalb favur il-ħaddiema Maltin u għawxin. Jien nixtieq li Malta ma jkollix Prim Ministru li jgħid li n-nazzjonalisti jew il-laburisti iġeluna nistħu. Nixtieq li jkollna Prim Ministru li għalih 49 miljun euro mhumiex qatra f'oċeanu. L-ex-president tal-MUT u tal-Forum John Bencini qal li jinsab gburi li jifforma parti mill-movement ta' Joseph Muscat. Qal li illum u għet jara eluf ta' uċuħ, anzjani, ħaddiema nisa u rġiel, żgħażagħ mimlijin entużjażmu u tfal illi huma kollha uċuħ ta' Maltin u Għawċin. Dan huwa l-moment li int tkun protagonista tagħti semek lil dan il-pajjiż biex noħorġu mill-medjokrità u flimkien nibnu pajjiż modern immexxi minn gvern b'viżjoni mexxej modern u frisk mimli entużjażmu ħeġġa u determinat li Malta tkun tagħna il-koll. John Bencini saħaq li dan huwa moviment ta' għaqda u l-eżempju qed itieħ il-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat li qal li ħares lejn dak il-moment fejn il-Laburisti jiċċelebraw l-indipendenza u l-nazzjonalisti jiċċelebraw il-ħelsien. Dan huwa diskors li jien kemm il insegwi il-politika qatt ma smajtu. U allura kif nista' jien ma jkollix ammirazzjoni kbira lejn din il-persuna li ħlif kliem ta' għaqda ma toħroġ minn fammu. Tkellem dwar gvern tajjeb huwa dak li joffri governanza tajba, li jkun responsabbli u li jagħti rendi kont ta' emilu. John Bencini kundanna l-attakki li sar fil-konfront ta' Kevin Drake u wara s-sapport u s-solidarjetà kollha tiegħu. U għatem id-diskors tiegħu b'dan il-messaġġ lil dawk preżenti. Infittxu il-futur li jaqadna u mhux il-passat li jifridna għax Malta tagħna il-koll. Come on boys, come on girls, in this crazy, crazy world. You're the diamonds, you're the pearls, let's make a new tomorrow today. We